aħna jiena mix-xogħol tiegħi għalkemm l-għodda in ġenerali hija l-idejn importanti u kol dal-ħart ninkwieta ħafna għandi swaba tiegħi kultant qegħdin iweġġawni imma s'issa għandi nkompli, imma dik preokkupazzjoni bħal meta kantant għandu l-vuċi u jħossu qed titlaqlu. Il-preokkupazzjoni tiegħi minn idejja. Issa, bħala għodda importanti x'inhuwa? Importanti l-idejn, l-imqas, il-martell, dawk fuq kollox. Umbat jekk inti għal meta naħdmu xogħol tad-disin u xogħol tal-idejn artiġinar. Umbat jekk irid imur fuq affarijiet jiena forsi naqra aktar fil-kobar għandi bżonn nagħmel naqleb xi affarijiet għandi bżonn il-bender u forsi ngħidulu r-romblu biex idawwal li xi ħaġa ċatta ġibieli tondja, imma m'għandi bżonn makkinarji kbar il-linja tiegħi għax il-linja tiegħi baqgħet ħafna tradizzjonali. Għax illum il-ġurnata u kollox elettronik, dan għadu kollox kif kien ġab missieri bħala makkinarju, hemm ċertu makkinarji li għadhom jintużaw sal-lum, guljettina fija inqas minn metru għada tajba, għandna romblu nindawru għadu tajjeb, ġifieri dawk għodda, naħilhom il-kappell, ħadmu ħafna, taw ħafna frott u għadhom ituna l-frott, għax mill-linja tiegħi dik. Mhux il-landiera kollha kienu jarmaw fit-toroq imma kont issib dawk li kien ikollhom xi remissa fil-qalba tar-raħal u kienu jarmaw fiha l-għodda tal-landier. Dawn ma' żmien ma baqgħux biss biex isewwu xi ħaġa qadima, imma kienu jaħdmu wkoll affarijiet ġodda. Dawn il-ħwienet tal-landiera konna narawlhom imdendlin mal-faċċata ħafna bramel u banjijiet ta' isim differenti. Magnetetes kienu ġew żminilhom meta kienu ġew u tal-buni kienu ġi rappreżentant minn tagħhom kellhom għal xi xogħlijiet hemmhekk biex jiena mmur għal ċertu ammont ta' żmien magħhom biex inkun qiegħed naħdem hemmhekk, però jiena hemmhekk għandna klijenti, ħajjitna kienet ħal-qormi. Ma stax jinnagħlaq minn hemmhekk biex immur u kemm kien iż-żmien xarejn u nagħlaq hemmhekk. So kelli nirrifjuta u bqajt għaddej bil-linja hekk u ma mortx għal raġuni speċifika b'rispett tal-klijenti, b'rispett ta' missieri, għax il-memorja tiegħu ma rridx imbagħad jien li titlaq hekk u mbagħad jekk tieqaf u waqaft, so irrifjutajt. Mela biex nagħmel kurazz ovvjament l-ewwel irid il-materjal. Il-materjal jista' jkun ram, jista' jkun alpakka, white metal, stainless steel ukoll. Jista' jkun anki pjanċa iktar inferjuri għaliex. Għax pereżempju hawn dawn il-produzzjoni tat-teatri li orajt użaw il-prodott għal dik il-produzzjoni partikolari m'hemmx għalfejn jonfqu dawk il-flus li għandhom fuq għall-proċessjoni għal xi statwa. Issa, irrid ikolli l-għodda x'inhi? Irrid ikolli l-imqas biex jiena l-imqas mistaq tadrab il-maħnaq tal-materjal, irrid ikolli il-martell ħajjen li biex jiena ħansammar li għandi bżonn insammar fija u irrid ikolli kartun jew xi ħaġa fuq x'intalla x'jiena x-xogħol flok nagħmel bil-ħajt tal-affarijiet biex noħroġ id-disin, ħantih il-forma, il-sistema ntalla d-disin, u mbagħad ħanaqqad bl-istan, orrajt u nkun tellajt obbozzajt ix-xogħol. Il-ħijata ikun l-istan, jiġifieri bażikament tista' tieħu sempel ta' xi ħaġa tal-ħijata midrab għal ħajt tal-magna tal-ħijata, għall-linja li għandi bżonn jien, imma l-għodda tiegħi l-martell dawk huma il-materjal u mbagħad il-kapaċità hu. Il-linja il-ħajjat kif qiegħed iħid, inti l-artist kif qiegħed tfassal u taħdem ix-xogħol. Darba minnhom partikolari kelli għarusien u ġi jitlobni biex nagħmillu bħal għalsit protective sewwa tal-enamilium biex jista' jilbsu ikun jista' jissakkar biex meta sħabu imur magħhom għal bachelor's party u kien naqra imqareb kien minn dawk li iħobb joħroġ għall-avventura kien imislilu li tiġi l-avventura fuqu. U antiċipom ġi biex nagħmlu l-qalsiet li tsakkar b'katnazz, tajtu ċ-ċavetta tlu sara fejn tagħmilha inti iċ-ċavetta, ħalli mbagħad libes il-bailer suit u meta marru wara l-party kienu sejrin għall-avventura biex jaraw fejn sejħalluh, naħawlu l-bailer suit imma semmek setgħu naħulu u kien protett xorta waħda
U l-ixtaqo jagħmlu lilu baqalhom fiċċhom u ħareġ kuntent li baqa' dejta bil-qalsi tikkaverjat bil-kattat hawnhekk. Anki pereżempju kostumi ta' sfin ukoll, ġifieri kemm nisa u kemm irġiġi ħdimtilhom partijiet li biex ikunu aqra prominenti iktar waqt ix-show biex huma però jina idejja rridu bil-forsi faslu l-patterns bl-affarijiet biex meta jilbessew minn ħajilbeshom. Interessanti kienu dawk ukoll, mhux daqshekk fil-kwantità imma kelli tagħhom ukoll. Iż-żmien ta' qabel anke l-ħajja kienet jekk tfajla tittamel xi ħaġa għall-fest biex tix xi ħaġa tistenna l-festa tar-raħal tasal u dik ħejtu libsa. L-arusa dak iż-żmien titgħallem tix xi ħaġa tagħmel pattern minn fuq il-burda u waqt li qiegħed jien l-aqwa li qiegħed hemm bil-pattern se jkun ikolli nara hekk. U darba minnhom qatt li ara biex inħaffef. Qatt li oħroġ il-pattern tal-kappa tal-imbirka libsa li qiegħda tagħmel. Qatt li easy jara, qatt li hawnhekk minn hawnhekk issib in-numri. Dik pereżempju għandha item ABC. Qatt li inti tissib lej minn hawnhekk, issib minn hawn u l-bin minn hawnhekk. Qatt tibqa' jiġi mal-linja tagħhom. U dakinhar jien fassalt l-ewwel darba. U minn dik l-ispeċi kappa tan sempliċi tallimt infassal ħafna ħwejjeġ li l-mara ma bdejt infassalla jienu tħeti u l-bies isbeħ ħafna. Iż-żewġna u kellna l-tfal kienet ħetilhom iju koll, jien infassal u bil-lejl ijitħid, kont noqgħod magħha biex nagħmel l-kuraġġ u mbagħad aħjata kienet perfetta. Però tgħidix tfassal bl-amment le. U spiċċajna biex konna għamilna 6 erosija ta' kellna ġiex brajsis u għarusa il-libsa tixtaqhom ukoll. Kollox li tallimtu mbagħad xejbur isien, ninfassal isien u kienu jiġuni sbiħ ħafna. Imma jina għatfassil biskot ninqala ta' drab. Il-mara kienet hit, għata taħjati, speċajt mitfassil jien mbagħad. Mhux tal-li biss, tal-li mhux darba jew tnejn. Ġifieri kien jimmaġina anke ċertu mument, ġifieri jiġi joħlom b'disin, jgħidulna dad-disin. Ġifieri qed ngħidlek jiena kont diġà nikber ġifieri bda jispjegana hekk. U ma nafx li ma kontx iddejjaq xejn. Jina d-dedi ma jiddejaqx, għadu sal-ġorta għallum, ma jiddejaqx imur jixtri ħwejjeġ, per esempio għal-mami. Il-mami pjuttost tanzi drad dak l-istil, u tant għandu kreattività. Tant anka meta per esempio jara libsa, u mux ħajara biss il-libsa, u ġiġat jimmaġina, im-libsa blima zarbu, blima basket, blima xar, so ħaġa fiha automatika. Li niftakarni mux l-order bew tnejn, kon niftaħ il-gwardarobba, kon għad niddar, kon għad nizar. Pa, san il-bes il-lum, normalment il-mami li tiġi, kont irrit l-ħar kalma jgħat d-dedi. Anka per eżempju, sissa stess nkun se ximkien nkun xtrajt oġġett, nħodlu ritrat, nejdlu di tajba. Xorta bjaħa kont sa nibqata, ma irrit xorta jisni namel dak il-diskussjoni ma d-dedi biex I confirm that it's okay. Għaxina meta fimt il-isin kif huma qegħdin mid-drab, jiena persiġa kelli know-how fil-materjal, orajt inqas delikat mid-drab. Però xorta kont trid nieħu l-isin jiena li tnoħħu ċertu dettall ukoll forsi mhux bħal meta tagħmel libsa biqries u affar biex tiffitja, però kelli ġa jisu parti mit-triq ġo fija qiegħed hemmhekk. Oħroġ il-ħaġa ġifieri, sal-ġurnata tal-lum jiena joġob li jkolli a second opinion, għarajt ħajkolli l-opinjoni tijaj, pero nifu gost li jkun hemm persuna oħra li nara li dejja taħħa xi tkun. Oħroġ il-ħaġeb, nista' nsaqsi 4 persuni 6, imma tiegħu ħadd influenzani. Ġifieri jekk hu jħajli tajjeb mela moħħ jgħid mela sewwa tajjeb. Jista' jkun hemm 6 oħra jgħidu li ħażin ta' u biss jgħidli tajjeb imma fuq ma nafx xagħla fuq tiegħu nimxi. Illum libsa li fil-verità il-biraħ flaxija l-bista, ħatlu ritratt u batlu diħal il-best tajba fa' għalli iżgur tajba ħafna. Għetlu, okej. Ġivi għalek għandija kem xorta għandi ħajti, xorta kun nirridik naqra Magicians għaw Malta il-ħaq ħeddimt għal 5 u 6 tops ta' Malta. Vanni Pole, Charles Tahir, Lorenzo, u fuq dawn kollha
kienem il-maestro ħanajdu għak tal-magician, sina fil-fat meta kont jina etnikberu kien ġaqiet raġel avanzat, kienu jgħidulu il-pipi, pero il-pipi kellu isem sew u renomat ħafna. Da kien jgħix ġo s-Savoj ta' Sliema, fil-fat darba kien ħadni d-dar tiegħu, kont għaddi kelli 18 sena. Id-dar tiegħu kienet mhux ammara, Afrikolla istivati, istor tal-maġija tiegħu. U ħdimtlu tajtu x-xogħol u tant ħagrazzja miegħi għax huma kellux tfal u għalin jekk trid ngħaddi lilek il-mistier tiegħi. X'sa teorini iktar segreti u affarijiet qed jiena napprezza ħafna. Qed ma mhix qiegħda ġo fija li jiena inkun magician u veru minn qalbu xtaq u nixtieq li u jafu żgur daw id-dilettanti tal-maġija, ġifieri bħal Vanni Pole li ħdimtlu ħafna, insellimlu minnaw, Charles Tahir, Lorenzo u oħrajn li żgur jafu għax ngħidlek il-maestro tagħhom kien Rieni kien ħafna kataws tal-gazzetti tiegħu jibqa' skantat qed tara mela u Maltin hekk rinomati għax anke barra minn Malta kien popolari ta' dan. U ovvjament il-magicians kollha insellmilhom minn hawnhekk, jien is-sigrit laqalu li meta ħdimtilhom affarijiet żgur qatt ma ħniżvelaħ. Jiena ftakartu dak iż-żmien meta għamiltulhom ix-xogħol għax qed nifhmu x'jiena nagħmel, però ma qatx nipprova nibqa' niftakru wkoll għax dik hija parti professjonali għafdawni u jien irid inġib stima il-linja tagħhom ukoll. So jiena mhux nkun magician m'għandix għaliex. U daqshekk naf li ħdimtilhom u telaq ix-xogħol u ma niżvela xejn li naf minn tagħhom żgur. Xi daqqiet konna nsibu l-għandiera li kienu jaħdmu wkoll xogħol tal-ħadid. Bħal ngħidu aħna xi fanal li kien ikun għal quddiem xi niċċa fit-triq jew biex idendluh fid-dar. Insibu xogħol iktar dekorattiv li kien joħroġ minn idejn il-għandiera bħal ngħidu aħna xi pilandri li jintramaw fil-festa. Dawn il-pilandri dari kienu jinxtelu bit-tazzi taż-żejt. Illum naraw minnhom jinxtalu bil-bozzot. Kienu jżejnuhom ukoll minn weraq maqtuħ mill-pjanċi taż-żingu jew inkella tal-landa. Il-landir jaħdem ukoll il-labardi li naraw fuq l-antarjoli tal-bandalori fil-festi jew inkella fuq xi jarblu fuq xi bejt. Ix-xogħol tal-pjanċi li jinħaddmu mill-landier insibuhom iżejnu ħafna festi, anke saħansitra fil-knejjes insibu dan ix-xogħol. Issa bħala xogħol pereżempju kellna żmien tal-poltri tal-affarijiet tal-farms, gadgets bil-kwantità kienu joħorġu kwantità. Illum jimxu bil-mod il-mod għax il-linja nbidlet ukoll. Affarijiet ta' trays ta' tissir, affarijiet form ta' dulċiera, kull kwalità, kull forma, cutters tal-figolli, ma dawk kollha mill-linja tradizzjonali, però għadni sa dil-ġimgħa ġabuli set figolli minn naħsar ta' żmien missieri għax l-antiki kienu jkunu maqtuħ il-qiegħ tal-landa, mhux tal-pjanċa riċenti ġidda żmien għax landa qasada tiġi Malta għax il-mentalità tal-Malti meta tgħidlu landa xi ħaġa inferjuri jgħidlek, fil-fatt mija xejn hekk, hija materjal pur ħafna, barra da tintuża ħafna. Fil-fatt ħafna affarijiet anke bħal landi tal-gallettin u hekk li nirċievu affarijiet għadhom sallum huma tat-tin tal-landa minn barra jkunu spenjati bil-kaler għall-attrazzjoni, il-kwalità ta' ġewwa għax dik hija kwalità tajba għall-affarijiet tal-ikel, però tista' tintuża għal ħafna affarijiet. Però kif qiegħed ngħidlek trid tkun taf tieħu ħsiebha għax jekk inti tmissa bl-ilma u b'ċertu elementi malajr is-saddat u l-landa ma tibqax tajba mbagħad għall-ikel. U tibda s-saddat. Sina ħafna xogħlijiet tagħna wkoll immur lura f'ħafna affarijiet, pereżempju dawn id-disin sinifikati li kollhom fuq l-arbi tal-bnadar, tal-bandalori, delikati sbeħ ħafna. Għamilt diversi sbieħ, pereżempju għamilt soppraporta kollha disinni sabiħa ħadim ta' xi 8 snin u dik għal wieħed mill-gażini ġewwa ħal-Qormi. Fost tatna ħafna xogħol, idik isa skolpita qiegħda sabiħa ħafna. Il-kruċċetti ngħidhom dawn ta' fuq il-bnadar, riċenti kelli waħda interessanti ħafna ta' San Franġisk, bl-idejn kienu ta' Ġesu San Franġisk qegħdin ma nistax indawwar hekk, suppost irid jidher hekk imma bil-maqlub. U meta ġabli rid nagħmel lit, eċċetera, kelli l-question mark tiegħi b'salib jitla' fin-nofs, imma ħdimt ix-xogħol id-dettall tajjeb, ħalli l-sodisfazzjon ħafna mbagħad. Qabel bdejtu kelli l-warid li missa għax meta taħdem id bħal wiċċ toħroġ proporzjonat jekk kien daqshekk iċċekken is-swaba, ċekken l-affarijiet hawnhekk biss
U x-xogħol id-detta ħarġ li għal-qalbi u kol ħarġ b'sodisfazzjon. U għamilt per eżempju reċentament xi 6-7 snilu, għamil ġiex lampiri kbar fihom il-fuq minn metru għax-xewkija għal Għawdex. Fil-fatt parti mix-xogħol ħallula ħafna sodisfazzjon li għax iktar ma l-affarijiet ikun barra mill-linja għal-bidu jbeżżak, però mbagħad intu taħdmu u joħroġ kif tixtieq u inti għalik iħlas apparti il-flus li orrajt il-flus titħallas, però qatt ma ħadd titħallas kemm taħlil inta ma dak ix-xogħol. Għax intu mbagħad tagħmlu b'namra, b'imħabba, ma tinti il-flus tgħid ħawwarrab jien kemm miftijem, irid nagħmel ix-xogħol li jibqa' tajjeb. U jgħaddi kemm jgħaddi żmien, ix-xogħol jibqa' l-flus itiru, imma x-xogħol jibqa' għalek hemmhekk. Ġifieri hu mhux għax għamel xogħol jasal semm, irid jara l-oġġett li jagħmel anke kif inhu mwaħħal u x'jista' jitfa', ġifieri who goes over. Ovvjament ma jirnexxilux tant kemm ħobb ix-xogħol jieqaf u ma jgħidx il-parir tiegħu, mbagħad ovvjament dak li jkun jagħmel li jrid, imma il-parir ikun irid jgħaddih. Meta naħdmu nkun kuntent u joħduh, meta nara snin wara nitpaxxa bih iktar minn dak il-moment inkun ħdimtu għax kultant qas nemmen il-lajna jgħidejt naħdimthom jien l-affarijiet, inti taħdimhom tkun kuntenta bihom għax inti qed tara l-proċess isir, joħroġ kif tixtieq u toħroġ sodisfatt, però ważi jgħaddi u jitlaq u tara snin wara, hemmhekk tħoss ċertu sodisfazzjoni intern iktar mill-ewwel darba. 28-27 sena ilu, kien ġi Father Walter ġo ħal-Qormi kappillan u kien xtaq jerġa' jibboostja iċ-ċentru żgħażagħ għax ma kenniex hemm. U jiena dak iż-żmien taqta' minni 28 sena kont iżgħar milli jien u talabni biex inkun wieħed mill-koordinaturi. U bda jibda l-imbirek grupp ta' żgħażagħ. Konna jiena u 3 oħra. Però fost attivitajiet li konna nagħmlu aħna il-qoddisa darba fix-xahar konna nagħmluha naraw l-omenija se tkun u konna nagħmlu speċi ta' role play minna. U dik ir-role play ta' 10 minutes kienet tiswinna xi 20 siegħa. Niltaqgħu brainstorming ser nagħmlu mbagħad kont niktibha jien u mbagħad irid nagħżel l-atturi, ovvjament kienu jkunu produzzjoni żgħar ta' forsi 5-6 min nies. Imma noħolqu storja relatata ma' żmien tal-lum li għandha x'taqsam mat-tema partikolari u spiċċajna biex aħna ix-xahar kollu għax meta kien jgħaddilna dak ix-xahar il-ġimgħa wara niltaqgħu biex niddiskutu s'sa jkun il-qari, nagħmlu brainstorming storja fuq ix titratta, u mbagħad nieħdu l-points, u mbagħad jiena dik iż-żmien awtomatikament għażel lili, forsi għax kien jaf inħobb nikteb ma nafx għaliex li awtomatikament sib posti nikteb dejjem jiena għal dawn ir-role plays. Però ma twara ftit ta' żmien minn hekk kien ħolom biex nintroduċu il-passjoni l-ħajja ta' Ġesu bħala drama, bħala pageant għaw ħal-Qormi. U kien ġie għalli Bastian, għalli x'taħseb jekk ħanibdew għalla xina fej kont għaxu kien ħafna id-drama ta' Father Walter, għalli nippruvaw li nagħmlu qedlu effettu, jintoġobna ħafna l-idea, qedlu perin dawk iż-żmien tal-ġimgħa kbira, kell ħafna impenjien tal-ġimgħa kbira, però l-ewwel snin kien responsabbli kważi mill-atturi George Portelli, però indem kont qiegħed inkun hemm spalla miegħu għal kull oġġett li kunu kollu. Plus kelli mbagħad nies oħrajn ngħidulhom il-kumitat li stajna mmexxu. Stada tant ma' żmien George kien kiber u kien waqaf u aħna ridna nkomplu. So jiena bejnek ġa kelli naqra esperjenza li kelli minn qabel. L-esperjenza komplejt inżid li mbagħad għall-arrieda niftakar George kien frar meta qal li Bastian qed inħossejn ma nistax inkompli. Xtaqtu sekkajtu biex ikompli kien ma rnexxilix qed timmissara bdejnija nkompluha, konna ġa bdejna bir-rehearsals. Bqajna bl-iskript li kellna xorta waħda, komplejt, ħariġ li tajjeb u kienet il-busta għalija biex ma l-għamiltu din id-darba tista' tkompli snin ta' wara. U bqa' seħ 15 sena mbagħad kont imbagħad bħala direttur. Jiena kont nieħu sehem, ovvjament mhux f'kollox ma kont nieħu sehem fi plays li kien jikteb id-dedi. Però mina ma kontx inħossni ġi preferuta, anzi kont inħossni inqas raġuni kienet li pereżempju naf naqbdu mpallaw jew hekk oħra nkunu bil-ħin ta' finti bejża sa' bejniethom mhux ħadaqbad ir-reħels u jibqa' dej. L-eżempju kien jieħdu bija dejjem Marija iqaf jew Marija daqshekk paroli.
minn tan nisipalaw Marija. U li fuq l-istess jgħid ħija, ġifieri aħna konna nkunu dak il-punt li pjuttost biex iwaqqaf l-oħrajn kien juża lilna, so biex speċi pjuttost konna aktar in a way niddejqu milli nħossuna superjuri jew preferuti. Dew jiġu kienu involuti wkoll huma wkoll anki kemm tal-żgħażagħ u kemm tal-pageant imbagħad li konna nagħmlu għata fuq it-sunti dawk it-tfal kollha involvew ruhom għax hemmhekk konna catering saħna minn trabi ta' 6 xhur għax konna żaw babies ukoll biex jidru forma ta' ġesu jew samba sen whatever sa kull età biex juħb kollox jiġifieri tsuntir it-timliħ u it-suntir ta' minn ma jafx ta' samba sen huwa park kbir uniku wiesa mtarra ġifieri kont titpaxxa toħloq il-kwadri li emmulaw fihom. It-teatru huwa teatru sabiħ ma dak kont titpaxxa ma jistgħux kif huwa. Kelli affarijiet oħra, pereżempju xi 8-9 snin ilu dak interessanti ħafna u ħalli li sodisfazzjon kbir. Kelli ġiex produzzjonijiet, waħda ta' meta elu iż-żmien tal-200 sena tal-parroċċa kienet umma qabel ta' meta San Bastian kien ħeles lil Malta mill-pesta u kif ġiet id-devozzjoni lejn San Sebastian u dik kelli bżonn nagħmel riċerka appostalija fuq in-nies ta' dak iż-żmien min kienu l-involuti u bir-riċerka li tatni u kif preżentajta ngħidlek ħallitni sodisfazzjon kbir lili iktar mill-oħrajn kollha dik. Dik vera jisni ħessej xi ħaġa li għalkemm ma kontx ngħix dak iż-żmien qed ngħixha ta' daw iż-żminijiet tagħna u kultura tagħna. U dik qiegħda l-qalbi ħafna. Jiena meta qabadni l-kappillan bil-xokk li ġerba titfal. Iż-żar kien għadu fil-fatt xhur jew ġimgħat għax meta manna fil-Magħmudija u kien qalli għalek u għalek. Iju waqfitlu mal-ewwel u nifhimha qalt li tqisnix għax hux taqgħna bħala kappil. Però jiena mort involvejt ruħi għax il-ħajja taż-żgħażagħ dejjem kienet toġobni lili. Kont minn dejjem nammira żgħażagħ kemm meta kont żgħir u kemm meta kbirt, dik l-arja taż-żgħażagħ inħossha baqgħet timxi miegħi. U fil-fatt imbagħad meta kelli tnejn il-kbar, dak iż-żmien kelli waħda ta' xi 30 u l-oħra ta' 9, ta' 30 laħqet bdiet kmieni tiġi ċ-ċentru dak iż-żmien. Konna ngħidu ċ-ċentru u konna norganizzaw ħafna affarijiet ta' konna nagħmlu night hikes, jiġifieri attivitajiet noħduhom għawdex l-events. Breakfast tal-miliet ta' bil-lejl ma' b'responsabilta' kbira, ġifieri kien ikonna l-events jien qas kont norqod. Hemm storja partikolari sal-lum ma nafx hekk jafuwiex, ma nafx hekk forsi llum u x'jarawha. Bażikament niftakar storja ħelwa kienet li ċentru stajniex dak ma jkunx ikun hemm coordinator. Ifhem ċertu affarijiet jiena ovvja, kont nkun mal-ħbieb, imma fl-istess ħin ovvjament xorta noqgħod attenta x'għadha mal-ħbieb. Ma rridx nikxef laqqas il-ħbib tiegħi, però kont nisma' affarijiet la jsiru li forsi il-coordinator mhux suppost li jkun jaf. Basically darba deċidew li jmorru għand il-kappillan u qalu li rridu ċwiebed biex jaraw film, ġifieri ma kienx hemm dak il-ħażin ġifieri xejn affattu. U la kien jaf il-kappillan jienet ma fiha xejn ħażin billi ngħid id-dedi speċi daqshekk ma nikxef xejn. U ovvjament jiena kontattu, xi kun naf li xi ħaġa ovvjament ma kontx ħanamillhom hekk. U għalli fida, għalli nafsanax, li ma krux għallu biex kun jafa ħajdilhom la ma nistax ninżel jiena. Le, speċi xi ikun hemm adult. Għallhom ħalli fidi. U kien ċempillhom it-telefon. U ovvjament inħasdu għax imbagħad bida jkellimhom b'vuċi naqra mibdula, bida jgħidilhom x'inhu ma jagħmlu, bida jispjegalhom eżatti huma x'kienu qed jagħmlu dak il-ħin, ovvjament daw ma jafx min ċempillhom. Daw jgħidu kif ċempluli u jafu x'aħna nagħmlu ġew meta aħna din imsakrin suppost ma jaf ħadd. Ma nafx hekk fil-verità tal-ġurnata llum ma jafux hekk kienx id-deddi li ċempel, ġifieri għandi dubji tiegħi. Daw l-affarijiet kienu ħobb jivvinthom u anke mal-mama tiegħu kienu ħobb jaqbad, ma niftakar in-nanna pers li għandi żewġ sorijiet, mhux l-ewwel darba li kien iċempel, u ovvjament kien toqgħod mazzija u kien isaqsi għan-nanna. U ketaba t-telefonu kien jagħmilha ta' xi ħadd pereżempju li qed isaqsi fuq it-tfal taħġ fuq ħudu. Jew kien ta' xi qassis u dik tkompli miegħu u tgħidlu x'għandi t-tfal hekk, kien ikun hu. Ġifieri d-dedi. Ma kien jħobb ġifieri ċajt ħelu, ma kien idaħħak wkoll ġifieri.
Mux l-għodda per eżempju ġili, meta kien wassanni ximkien, per eżempju, kien jaħsbu ir-raġel tiegħi. I mean, all right, hemm naq differenza. U fil-verità konna ngħidu iċ-ċajta kienet nispera li u qed jidher żgħir mhux jien qed nidher kbira. Jiena inħossni ġifieri onorata li nista' ngħid bħal qormi ħafna mill-affarijiet, pereżempju semmilek isemmu drama, pageant group, ħajlink jaħma missieri. Jien naf ħajsemmu il-ċentru, jew kif bidew, pereżempju żgħażagħ, kif kienu jorganizzaw, ħajlinkjaw l-affarijiet ma' missieri. Fil-verità, meta jiena kont nitkellem ma' sħabi u kullu jaf li mhux ħaniżżewweġ, mhux sħabi biss, anke ġifieri min kien jafni fil-parroċċa San Bassett, ma żewġ fil-parroċċa San Bassett, għalkemm kollox ħal-qormi ġifieri qed nisallu. L-għal kelma li bdew jgħidu li min jaf semel missierek, fil-verità. Missieri. Missieri ħobb il-kultura. Missieri ġifieri all right. Għamel affarijiet ġewwa ħal-qormi. Imma missieri tant kemm ħobb il-kultura, he goes beyond għax ħal-qormi. Ovvjament, ħal-qormi ħajamilhom iktar bil-qalb, għax huwa art welidu, ovvjament jista' jirmaħ iktar ġew ħal-qormi, jaf l-istorja ta' ħal-qormi. Però daqskemm importanti hija l-kultura u l-kreattività li jista' joħloq. Ġifieri it goes beyond int min inti. I mean, so għalih hija l-arti, il-kultura, il-kreattività. So, ġifieri bażikament anything li għandha x'taqsam. Kull oġġett li huwa linkjat b'xi mod jew ieħor ma' arti hemm id-dedi. Nixtieq li tibqa' għaddejja, ma warejja ma nafsa jiġri. Jiena ħafna affarijiet li ma kellix answer salihom kważi qas nippreferix naħseb fuqhom aqqas. Jiena mit-tfal tiegħi, mis-subin tiegħi il-linja tiegħi ħadd ma ħada. Fil-fatt qabdu linji differenti minn tiegħi. Jiena tfal taħuti hemm li jaħdmu f'din linja tax-xogħol, però mhux proprja din l-arteġinar. L-arteġinar m'hemm ħadd minn tal-familja li żamma din. Jiena kemm nista' nibqa' nagħti l-utmost tiegħi, nixtieq nibqa' l-bammerħalin b'saħħti u nibqa' naħdimha dik il-linja, però mbagħad tal-wara min-naħa tal-familja tiegħi żgur li m'hemmx sissek ma ħoġux xi nappotijiet oħra li d-DNA tagħhom tiġbidhom għal din il-linja li jistgħu jibqgħu dejjem b'dal-arteġinar tax-xogħol. Jien ngħid imma iċ-ċans kelli t-talenti tal-mulej provajt intih l-aħjar li stajt. Jiena li jafdali provajt inkabru u ma nafx noqokwiet. Jiġifieri jiena kemm dik il-linja hija lejxin tiegħi u li t-tieni tpaxxini u nixtieqha li tibqa' ħajja, però linja bħala linja tax-xogħol mill-familja tiegħi m'hemmx min ikomplija.